Gvern ġdid nazzjonalista jwiegħed li dawk il-missirijiet li jkunu għadhom kemm kellhom tarbija ikollhom il-paternity leave tagħhom estis minn ġurnata għal 15-il jum. Fit-tieni ġimgħa tal-kampanja elettorali Bernard Grech ħabbar iktar proposti intiżi biex jinħoloq bilanċ bejn ix-xogħol u l-familja. Proposti li permezz tagħhom il-ġenituri se jkunu jistgħu iqattaw iktar ħin liberu ma' wliedhom filwaqt li jkunu preżenti fit-trobbija tagħhom. Proposti li kienu milquha b'mod mill-iktar pożittiv minn Joseph Vella, kap eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers. Verament noħolqu l-bilanċ bejn il-ħajja u x-xogħol u sfortunatament hemm stress kbir fuq il-ġenituri hemm barra u tajjeb li nifhmuh da u tajjeb li nifhmu li l-kontribuzzjoni ta' żewġ full-timers ġenituri tħalli effett negattiv fuq il-ħajja soċjali u fuq il-ħajja tal-familja. Però wkoll l-għan liħor huwa dak li konna iżjed inklużjoni tal-missirijiet fit-trobbija ta' tfal. U allura b'dan mod ħankunu qegħdin nilħu żewġ miri importanti u naħseb li hija proposta li aħna min-naħa tagħna qegħdin favorija. Fil-programm elettorali tiegħu bit-tema Viżjoni għal Malta 2030, il-Partit Nazzjonalista ppreżenta wkoll proposti li inċentivaw lil ħaddiema kif ikoll in-negozjanti. Fost oħrajn li tiddaħħal skema ta' inċentivi għal dawk l-intrapriżi li jażlu jipparteċipaw fi proġett nazzjonali dwar ġimgħa xogħol mifruxa fuq 4 ijiem. Fi kliem sempliċi l-idea li naqilbu għal 4-day week. Bħala UHM konna diġà għamilna din il-proposta fil-budget li għadna, ovvjament nieħdu gost li ittieħdet mill-Partit Nazzjonalista, ovvjament ukoll din hija xi ħaġa li rridu naraw dialogu tagħha fil-MCSD biex ukoll nażlu li ma ħanajtek riċetta ħankunu qegħdin napplikaw għal pajjiż tagħna. Gvern ġdid nazzjonalista huwa kommess li jibqa' jżomm lil ħaddiema u lil familji fiċ-ċentru tal-politika tiegħu u turija ta' dan kollu huwa l-550 proposta li ppreżenta fil-programm elettorali tiegħu.